pajjiżi nibdew b'dak ta' Liechtenstein. Tim ta' Liechtenstein irrid jagħti is-sem tiegħu wkoll ċans ta' kontrattakka għal Maltin ballon f'direzzjoni ta' Michael Missoud jidħol tajba Michael Missoud id-dribbling il-konklużjoni u s-sejf verament tajjeb tal-goalkeeper hawnhekk ċans ta' deb għat-tim tajba Michael Missoud id-dribbling il-konklużjoni u s-sejf verament tajjeb tal-goalkeeper hawnhekk ċans fa' talent li għandu naħseb huwa għawt li ħafna f'nofs il-grawn tat-tim Malti. Andrew Cowan Idur tajjeb, Andrew Cowan il-cross tajjeb ukoll id-daqqa ta' ras na' Andres Kembri però faċ. Jerġgħu il-Maltin, pass għal darba oħra ta' Brifa Federazzjoni ta' Michael Mifsud, jidħol tajjeb Michael Mifsud jingħalaq xi ftit il-konklużjoni tiegħu. Kellu gija biex għal daqsant jaqilbu l-ballun fuq naħa l-eminija fejn qed jilgħab Daniel Bogdanovic. Azzjoni tajba l-konklużjoni will go, Liechtenstein imorru fil Justin Haber u tim ta' Liechtenstein imur. Tim ta' Liechtenstein mux għet joħroġ minn dik iż-żona difensiva. Il-go stupend ta' Maħed Wieħed, go verament stupend fid-direzzjoni ta' Michael Mifsud, isib l-spazju Michael Mifsud. Ma jaħsibiex darbtej, ifaj il-free kick, Daniel Bogdanovic ħalli fidejn Clayton Failla, l-konklużjoni l-ballum mal-lasti, Malta sfortunata, għamnek kien qabad pozizjoni ta' offside, pero kien ċara l-pozizjoni regolari minnaħa ta' Michael Mifsud. Ta' jifferm il-ballum fit-tul ta' Luke Dimek fid-direzzjoni ta' Andres Kembri, Andres Kembri l-azzjoni ta' jibba paniku fid-difiza ta' Liechtenstein, Michael Mifsud gol! Ittir l-difiza ta' Liechtenstein u Malta. Mejt, u xaħġa sabiħa kienet u koll li malli tim Malti skurja. Nexilux, pero Rodrik Briffa, il-pass fid-direzzjoni ta' Michael Mifsud, inċertezza oħra Michael Mifsud, waħdu kompletament, waħdu l-konklużjoni, il-ballun waħda mill-aħħar azzjonijiet tal-partita il-ħarġa ta' Justin Haber mhux daqshekk preċiża però jikklerjaw id-difensur il-goalkeeper li tela jattakka ma' sħabu ċans għal Michael Mifsud bil-lasti pratikament vojta il-konklużjoni ta' Michael Mifsud il-pallun jgħaddi kemm barra Malta.